bħalma milna fil-episodji l-oħrajn meta jqala xi ħadd irridu nintervistaw. U llum għandna lil Kira u ħaj intervistawha it-Teletubi. X'inhu? Mhux ġejja! Kira mhux ġejja! U l-boss min se jgħidilha? Qaritla, mema. Jien ġaqgħet imbagħad bl-ansjeta. Mema. Ġara! Ġara, boss. Aw, Wedni li mhux se tidaj? jena tajt li jek nkun diġa qed nidaj li mhux se nidaj għajd li ejja. Aj ma xeru ta' stok għajd li. Għax mhux ġejja? Min, mhux ġej. Kira? Ija, mhux ġejja. Ara, di mhux tidaj. U xie tidni nidaj, aħjar ma tiġix ma għoxa f'xi bħana la sasija li fa' tibki, tinaj u tixtiq il-kijon u tħok moħħa ma tamirx. Issa jinsor ma rajta tħol. U ija mirja raġuna minn moħħu ma dimin sor ma tirraġuna l-għem titħok. Mela tixxi sinneħħu boss. Zom momem. Għax jek tiġira kella dik taf kem t-daju teħret os. Vera?